Gloria lil Mulej. Alleluja, nilqawkom eżiż aħwa Maltin u għawċin daw kollha li intom qed tissegwuna llejla. Inħeġġitkom biex intom tisimgħu bir-reqqa. Suppost da fuq il-close group ukoll. Sewwa. Alleluja. Ejja nitolbu flimkien il-lejla huwa messaġġ xejn differenti minn tas-soltu għalkemm ovvjament hawnhekk il-messaġġi jverjaw minn ġimgħa l ġimgħa, ma tantx hemm messaġġi li nisimgħu ta' spiss dejjem hemm differenti, hemm ħafna dejjem xi titgħallem. Imma nixtieq inħeġġitkom biex intom tisimgħu bir-reqqa għax apparti li ħajjejn ħafna minnkom imma wkoll ħajjejn il-bosta li intom forsi tafu f'ħajjitkom. Amen aħwa. Kulħadd jitlob miegħi. Jitolbu minn qalbkom. Grazzi Ġesu. Issa għaddejs. Fissa ma' zizibnek Ġesu Kristu. Nitolbok minn qalbi. Kellimni. Ispirani. Atini. Revelazzjoni. Arfin. Tal-kelma qaddis għatijak. Tkellem minn fom il-qaddej tijak il-paste. Klim li jagħti ħajja u tama u mimli mħabba u verità. Jina lesni għal-kelma qaddisa tiegħek u qatt iktar ma nerġa' nkun l-istess iktar. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Il-lejla, believe it or not, ħanitkellem fuq affarijiet li ġieli forsi semmejt xi ħaġa fuqhom anka fuq it-televiżjoni. Però believe it or not, nirringrazzja l-Mulej għat-tifel tiegħi Ġożaja għax kien Ġożaja li ispirani fuq biex nitkellem fuqha. U apparti li l-Mulej uża l-tifel tiegħi Ġożaja biex nitkellem fuq dan is-suġġett, naf li hemm ħafna bżonn. Ħanitkellem fuq is-suwiċidju li qed issir pjaga f'pajjiżna u madwar id-dinja kollha. Nixtieq nibda number one, ovvjament, ħanamel klawżola. Jiena da ħanitkellem mill-lat pastorali fuq, lajna psikjatra u laqas jiena psikologu. Mill-lat ħansemmi xi punti għax itkellimt sew ma' psikologa li nitkellem magħha kuljum. Infatti għalhekk hija għandha full-time job. U tkellimt ma' psikjatra li huwa ħabib tagħna tal-Mulej, ħobb il-Mulej ukoll ta' fuq u għetlu ħansemmi jismu Dr. Mark Xwiereb li huwa bravo ħafna fix-xogħol tiegħu u nsellimlu minn hawn li kemm il-darba naf li hemm xi wħud anke jiġu River of Love li ġieli marru għandu għall-għajnuna. U naf li ġiet kellimt miegħu u għandu fidi fi Kristu u jħobbu lill-Mulej. Grazzi Ġesu għal nies bħalu u jalla l-Mulej jkun hawn aktar bħalu. Però mill-informazzjoni li ovvjament huma sew mill-mara u sew il-psikjatra tawni turrun ta' informazzjoni li ma naħsibx li huwa lew, number one, m'għandniex il-ħin biex nikkaverjaw kollu. It-tieni naħseb peress li minix fil-komputu li nidħol fil-qaqat mediċi u chemistry u għavaj bħal daw għallura niprofa nevita ċertu għavaj maħanejt ċertu għaffariet li number one, għal daw kolla li jintom t-tisimaw għawnek, sew jew inti, u sew jekk inti tara fuq televizjoni, jew tara fuq YouTube, dejjem hemm tama. Żgur, dejjem hemm tama. Taqtax qalbek, għamel kuraġġ dak li għaddej minnu, taddi u toħroġ minnu żgur. Bil-għajnuna tal-Mulej, dak niggarantijulek. Fisem Ġesu Kristu biss nista' niggarantijulek, ma nistax niggarantijulek fil-ebda sors ieħor, ma fisem Ġesu Kristu toħroġ minna u jkollok testimonjanza. Però apparti minn hekk ukoll għal dawk li sew ma għandhom il-Mulej u għandhom bżonn għajnuna professjonali u dawk ukoll iktar u iktar dawk li m'għandhomx il-Mulej ħajkollok ħafna iktar bajnuna bżonn għaliex m'għandekx il-għajnuna tal-Mulej. Allura nħeġġiġkom biex intom tfittxu għajnuna u għaw Malta jinsabu servizzi li inti tista' tfittex għajnuna minn għandhom biex jgħinuk
teleb id-diffikultajiet li inti għaddej minnhom. Ħansemmilek xi ftit. Għandkom pereżempju għaw servizzi li jisimhom flimkien iżżiraw iż-żerrija tat-tama, prevenzjoni tas-suwiċidju u għaw it-telefon number ukoll tagħhom tistgħu tiktbuh għal dawk li qed jisimgħu 9933 9966 9933 9966. U għaw ukoll tistgħu tniżlu l-app jekk hawn xi minnkom, ovvjament hawnhekk illejla bil-grazzi talla għaw mijiet ta' nies, allura jekk hawn xi minnkom li wara li ħanitkellem jiena qabli xorta ħajkollok bżonn lajnuna. Number one, inti li qiegħed hawnhekk dejjem fittex il-Ġesu, il-kelma talla u xogħol pastorali. Imma parti minn hekk ukoll għandek fejn tista' tfittex għajnuna u servizzi soċjali. Tista' tniżżel din l-app għal min intkom sewwalikom jew għal xi wħud mill-tafu jisimha Kriżi App. KRIZI jew nkella KRIZI app. Tistgħu niżluha b'xejn biex intom tirċievu l-għajnuna li hemm bżonn. Okay, saħwa. U dawn huma kollu b'xejn servizzi b'xejn li grazzi Ġesu pajjiżna joffri. Però din hija bħalma għalli sew ukoll il-psikjatra huwa in-number one ta' mwiet apparti accidents u mart. Hija waħda mit-top ta' raġunijiet ta' mewtiet. Eżis aħwa. Allora din hija mhix ċajta. Issa simgħuni sewwa bil-widna spiritwali. Morru fi ktib ta' Efesin kapitlu 6. Efesin 6. Bħalma diġà tlabna, ħanerġa' nitolbok biex tgħid lilek innifsek fuq innifsek, għidlu Spiritu Santu, ejni. Iftaħ li għajnejja u illuminani. Kapitlu 6 ta' Efesin. Issa, għal dawk kollha li intom qed tisimgħu dal-messaġġ, anka Kristjani, issimgħu sew. Anka Kristjani għaw li jagħmlu suwiċidju. Anka nies li jgħidu li jemnu fil-mulej għaw min għamel suwiċidju. Biex inti bniedem jassal biex jagħmel suwiċidju, tilef kull tama. It is not a joke. It is not the end of pain. It's the beginning of pain with no end. Mhuwiex it-tmiem tal-uġieħ. Jista' jkun il-bidu ta' uġieħ bla tmiem. Isimgħu sew u nixtieq li kieku l-Prim Ministru ta' pajjiżna, il-President tal-ġdida li qed tisma' nixtieqa li Alla jilluminhom. Idefsilhom imqar goċċa waħda ta' kursità spiritwali. U jisimgħu dal-ħmar li qed jitkellem illejla. Li Alla oġbu fil-grazzja tiegħu kemm il-darba jtini messaġġi għal dal-pajjiż u kull ma tani dejjem għadda u sar. Moħħkom hawn. Senta ilu, il-mulej tani kelma li fuq Malta ġi spiritu ta' mewt. Fuq Malta ġi spiritu ta' mewt. Issa, ma kellix għalfej il-mulej jgħid li jessa ċertu punt l-spiritu ta' mewt ilu fid-dinja imma ġib mod qawwi fuq pajjiżna. Jekk intom tindunaw, s-suwiċidi, l-omiċidi jiżdiedu. F'Malta xi darba li kienet suppost nisranija, suppost familji b'saħħithom. L-Iskrittura tgħid fil-Ktieb ta' Proverbji, jekk tmexxija f'pajjiżna tkun imħassra, jitħassar pajjiż sħiħ.
Għax jekk ir-ras tkun tinten, jinten il-kumplament. Id-demonju dejjem ifittex aċċess biex jidħol x'imkien. U iktar ma jsib persuni f'pożizzjoni għolja biex jidħol minnhom, iktar dawk ta' taħtom ħajjiġu oppressati minn dawn l-ispirti. Issa, waqt li da kollu qed jiġri, Alla wkoll qed iqajjem poplu mimlinar u knisja apostolika li mawx rokna f'pajjiżna li ma semgħux biha issa. Meta id-demonju ġab il-Golija, Alla ppreżentalu lil Davide li qatel il-Golija. Imma importanti li intom il-poplu tal-Alla tissimgħu sew li hemm bżonn it-talb. Hemm bżonn titolbu. Hemm bżonn issumu. Hemm bżonn tkunu serji fuq il-mixja tagħkom mal-mulej għax inkella ma nistgħux inkunu d-dawl fid-dlamm. Ma nistax nkunu r-risposta ta' din id-dinja. Il-Knisja meta tkun il-Knisja ta' Kristu vera, mhux il-Knisja ta' tradizzjoni tal-paganizmu u rixma ta' perverżjoni oħra, il-Knisja talla li hija mħeġġa bin-nar talla hija r-risposta d-dinja. Alla ma ħalix id-dinja mingħajr risposta. Alla ma ħalix id-dinja mingħajr għajnuna. Parti li tagħna l-Ispirtu Santu, tagħna l-kelma, tagħna l-isem ta' Ġesu, tagħna d-dem ta' Kristu, tagħna bosta affarijiet. Armaturi sħaħ. Amen. The problem is not that we don't have, but it's what we do with what we have. Mhux għax m'għandniex, imma x'namlu dak li ġejna magħtija. Amen? Thank you, Lord. Mhux qed ngħidilkom li mawx Kristjani oħrajn u anke nsara u anke fih dan il-Knisja Kattolika li mhux qed jagħmlu xejn xaw li hemm minnhom li qed jaħdmu. Imma l-Knisja trid tkun iktar imħeġġa fuq dan ix-xogħol. Għaliex ix-xitan mhux qed jiċċajta u mhux qed jaħli ħinu. He's not wasting time. Meta bniedem jagħmel suwiċidju, ovvjament il-ġudizzju aħħari dejjem huwa f'dej Alla. Imma l-kelma suwiċidju tfisser di. Li bniedem ineħħi ħajtu b'intenzjoni li sħiħa li jrid joqtolha. Ġifieri mhux kombinazzjoni jew mistake jew żbalja, ġifieri l-żball hu żgur. Imma ġifieri l-kelma suicide is to take out your life with an intention to kill it. That's suicide. Mhux qed ngħidlek xi ħadd forsi ma basarx li miet overdose u ma basarx li mhux ħajrġa' jquma l-oħra. Jew xorta ħażin u xorta mill-periklu ta' ruħu dak. Number one mingħajr Kristu tintilef żgur. Ma jekk inti forsi għandek Kristjani li żbaljaw u forsi daħlu fi xi aċċident, l-intenzjoni tagħhom ma kienx li jmutu jew joqtlu, Alla jara dik. Alla fl-aħħar mill-aħħar u ħajkun li jġudika kull qalb tal-bniedem, ma aħna ma nafux il-qalb tal-bniedem. Għaliex kull sitwazzjoni hija unika. Però f'Malta qed isiru madwar 4 suwiċidji fix-xahar. U ħafna minnhom żgħar. Jiġifieri taqbes tidħol fl-eternità bla tmiem bir-riskju serju li tmur fl-abissi tal-infern. Ekku, riskju, mhux qed ngħidlek 100% għax Alla jiġġudika fl-aħħar. Imma r-riskju għal serju. Dik hija l-kelma qaddisa tal-Alla. Issa ngħidlek xejn il-kelma tal-Alla sar. Ismawni. Isma' biss, isma' biss. Mela, Efesin kapitlu 6, aqra l-Bibja, iftaħ il-Bibja qudiemi. Vers 10. Mill-bqija twettaq fil-mulej u ssaħħaħ bil-qawwa tiegħu. Ilbsu l-armatura ta' Alla biex kunu tifilħu tifqu għat nassista x-xitan. Isimgħu għax ġej, għax il-ġlida tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam. Ma kontra s-setat, kontra l-qawwiet, kontra l-prinċipijiet ta' din id-dinja ta' dlamiet kontra l-ispirti ħżiena li jagħmru fil-wisa ta' smawiet.
Jiġifieri l-battalja li inta tiffaċċja mhijiex il-mami, id-daddy, il-job, il-tfajla, il-boyfriend, oltre droga, oltre il-m'għandekx flus, oltre li inti għaddej minn xi marda, hemm xi ħaġa oltre minn hekk li qed juża affarijiet madwarek biex lilek jaqtalek qalbek. Oltre minn dawk għaliex l-affarijiet ta' din id-dinja huma kollha temporanji. Imma l-affarijiet spiritwali huma eterni. Fi ktieb ta' Ġwanni 10, l-Skrittura di ta' fuqha imma qarawha għandhom kollha intom ġodda qarawha simgħuha sew. Mbagħad jekk Alla jrid wara minnkom kun hemm xi ħadd jixtieq ħanitolbu magħkom wara, dawk kollha intom hawn preżenti li għandkom bżonn it-talb li għaddejjin minn jew għaddejtu jew kontu xi darba għaddejtu jew għaddejjin issa. Ħanitolbu magħkom. Għaliex ismawni, mhijiex xi ħaġa ċajta u mhix ħaġa sabiħa li inti tgħix kontinwament trid toqtol lilek innifsek, Mhix ċajta. It is not a joke. Ew Kristjani li il-suicidju jaħsbu fuq segwit. Issa, ħanaqralkom dil-skrittura ngħidilkom storja tiegħi. Għax believe it or not, ħafna minnkom ma terjalizzawx li darba kien hemm żmien fejn jiena kont suicidal. Issa llum il-ġurnata nirringrazzja lil Alla. Jiena llum nagħti dejjem glorja lil Alla bniedem b'saħħti konvint minn jien u konvint minn Alla għalija, konvint naf minn jien fi Kristu u naf x'in il-missjoni ta' ħajti u mhux ħanispiċċa qabel ma Alla jgħidli dan son, come home. That's it. F'isem Ġesu Kristu. Amen. Imma kien hemm żmien fejn immeditajt u premeditajt serjament nagħmel suwiċidju. Nirringrazzja l-Alla l-ommi u missieri li tellawni għalkemm kien hemm ħafna nuqqas tarfien imma kellna l-biża' tal-mulej. Kien hemm il-biża' tal-mulej. Għax kont nibża' u nista' ngħidilkom ma se nitkellem għalija, ħadd ma jista' jitkellem għalija, ma jien nista' nitkellem għalija, kon ħammu l-infern. Għan ma kontx nafu l-Kristu, ma kellix relazzjoni mal-Alla u kont imqareb. Kont gustus, dakadni. U nibqa' għax nikol ħafna fażola. Aj ma hej. Imma kont imqareb u ma kellix il-Alla f'ħajti. Amen. Is-saħna, aħna qed nitkellmu fuq dawn l-affarijiet minn punto di vista kristjana biblika, amen. Jista' jkun li mhux kulħadd jaqbel miegħi għandek dritt, imma ħanitkellmu fuq prinċipju kristjani bibliċi. Sewwa imma ħantuk it-tama għax Kristu dejjem jagħtik it-tama. Grazzi Ġesu. Ġwanni 10 vers 10 isimgħuha. Il-ħallil ma jidħolx jekk mhux biex jisraq, joqtlok, jew jeqirdek. Dak id-demonju, mela fejtem fej tara l-erda, fej tara l-qtil, fej tara li ġi misruq, kulħadd jgħid warajja dak mhux ġej minn Alla. Ġak ġej minn l-infern, mid-demonju, xogħol tad-demonju. Imma Ġesu jgħid, imma jiena ġejt biex ikolkom il-ħajja. U l-ħajja bil-abbondanza u bil-kotra. Amen. Grazzi Ġesu. Issa, ħanorikom skrittura oħra. Morru l-ewwel Ġwanni 3. Tgħid li pastor dawk li għamlu suwiċidju fejn huma llum? Inta fejn huma? Ma nistgħux ngħidu 100% fejn huma. Sempliċement number 1, inti dejjem ħalli l-ġudizzju finali fejn Alla, mhux fidejk. Però il-kelma tal-Alla twissina. Sewwa? Jekk qegħdin il-ġenna mhux qed tibgħatu żgur, you're right, 100%. Amen. Imma il-kelma tal-Alla twissina ħanaqra, minflok ngħidilkom, ħanqraħilkom, morru hemm. Araw għażiż ħaħwa, dawk li intom ġodda l-lum fostna. Dawk kollha li jittaraw, ismawha. L-ewwel Ġwanni 3:15, morru hemm.
Kull min jobot lil-ħuħ u qattil. Din hija twissija għall-Kristjani kollha. Għalhekk il-mulej jwissi dejjem aħfer. Rilisja. Birek il-dawk li jweġġawk. Birikom. Mhux aqbel magħhom, birikom, rilisjahom, birikom. Immisimgħuni. Mintom tafu li l-ebda qattil ma għandu fih il-ħajja ta' dejjem. Fil-ktib tal-Esodu kapitlu 20, vers 13. Wieħed mill-kmandamenti taf x'jgħid? La toqtolx. La jgħidlek la toqtolx, mhux qed jgħidlek ma toqtolx il-ħadd ieħor, sempliċi, ma tista' toqtol il-ħadd, la inkluż lek innifsek. Tinsiex ħanejlkom għaliex ma tistax toqtol lek innifsek. Sempliċi, għax inti ma tajtx il-ħajja lilek innifsek. Il-ħajja mhux fidejk, mhux inti tajta lilek innifsek, Alla tajilek u tak skop ma dik il-ħajja. Issa jiddispeċini fid-dinja u ħafna ħajjiet bla skop. Għalhekk meta inti tersaq lejn Kristu tiskopri l-Kristu, tibda issib skop f'ħajtek. Anka l-weġġat ta' ħajtek, anka d-dbatijiet ta' ħajtek tibda tagħtihom meaning, tibda tgħid hemm skop għaliex qed imbagħti, hemm skop għaliex għaddejt minn dak kollu. Biex inti dak kollu li għaddejt minnu, Alla bħalma jgħidu fil-proverbi Malti, mix-xewk toħroġ il-warda. Amen. Bħalma ġieli ngħidu bl-Ingliż. From lemons you bring out lemonade. Amen. Ġifieri Alla jtik meaning ukoll għad-dbatija tiegħek. Is-Alla ma jridekx dbati, speċjalment dbatija ta' mart, ta' saħħtiet, Alla dak mhux minn Alla ġejjin. Imma anka fil-proċess ta' fejqan, għaliex ovvjament mhux kulħadd ifiq f'ħakkatajn hawn min ifiq wara ftit, hawn min jieħu żmien biex ifiq minn ċertu affarijiet. Issa hemm turrun raġunijiet, mhux fuq dak kan nitkellem illejla, imma dawn ma affarijiet li intaqgħu magħhom kontinwament. Imma almenu ma' Kristu għandek tama. Mingħajr Kristu m'hemmx tama. That's it, m'hemmx tama. Almenu jekk jien għaddej minn dbatija, naf li xi darba ħanoħroġ minna din. Jekk jiena da bħal meta inti għandek drug addict. Sewwa u forsi ma nafx għandu hemm ħafna raġunijiet għal xiex min isir drug addict, bejn il-mod sar drug addict forsi għax kien abbużat minn missieru da. Komuni, believe me or not. Imma mbagħad jiskopri l-Ġesu. Jibda jiskopri l-imħabba tal-missier etern. U mbagħad xi darba dan ifiq u jibda joffri lajnuna lil nies li ħarġu mill-istess esperjenzi li għadda minnhom hu. Allura issa f'daqqa waħda dak il-weġġat saru ta' mediċina għal ħadd ieħor. Halleluja! Amen! Mela kulħadd jgħid Ġesu, ejda, Ġesu, u għattama tiegħi. Amen! Għaddej minn xi għaddej Ġesu għattama tiegħek, halleluja! Amen, taqtax qalbek ejt il-ħadd ieħor dak taħdejk, taqtax qalbek. Ħa toħroġ minna din. Amen! Imma żomm għajnejk fuq Ġesu. Amen! Ħanejdukom ħaġa ħwa. Jiena ħafna minn nies jarawni konfidenti. U hekk jien konfidenti. Imma konfidenti għax illum naf min jien fi Kristu ta'. Xorta jkolli diffikultajiet u xi kultant naqra dawn ukoll. Sewwa, imma hemm għax ħafna minn nies li jaslu għal suwiċidju jispiċċaw qabel ma jkunu f'suwiċidju jaqgħu f'depressjoni. Sewwa, hemm differenza bejn tkun imdejjaq u tkun depress. Hemm ħafna raġunijiet għal xiex bniedem jista' jkun depress. Imma ħa ngħidilkom l-istorja tiegħi. Dik kważi qatt mettilkom imma ħanilkom. Mela jiena meta kont għadni żgħir ta' 16 sena, 17 sena, kont ballerina qed nitgħallem il-balè Anta Listen White u anka Tanja Bajjona, God bless them, enuni ħafna bħala ballerin. U spiċċajt irbaħt sponsor minn Malta, Pedi Stubbs kienet Pedi u Jonathan Stubbs kienu għajnuni u kan li scholarship mill-Ingilterra. Ġifieri minn dak il-att kont vera mbierek. Xorta kont inħobbu l-mulej bil-mod tiegħi imma ma kellix relazzjoni llum ma' Kristu, ma kontx qed nimwieled mill-ġdid. Sewwa, xorta bqajt ngħix ta' wieħed imqareb dak iż-żmien. Imma sewwa, ma kellix il-min xi ħadd jgħid li sfortunatament
li għandek bżonn titwilet mill-ġdid, li għandek bżonn ikollok relazzjoni ma' Kristu, għax Kristu biss jista' jbiddilek ħajtek. Ma jiena kont dejjem għallem l-aqwa li mmur b'kull rispett, all right? Issa jiena din l-esperjenza tiegħi, jekk jagħtik differenti, God bless you. Imma tiegħi l-aqwa li mmur neħlisa. Dik kienet il-mentalità li jiena trabbejt fija. L-aqwa li neħlisa mbagħad u hija mhux kulħadd jagħmilha u mhux kulħadd jagħmel hekk, mela kulħadd jagħmel hekk, mela nagħmel hekk, mela normali. L-aqwa mmur neħlisa l-ħadd. Hekk kienet. Hekk jiena dik il-mentalità trabbejt fija jien, sa forsi tiegħek differenti. Jista' jkun għar minn tiegħi, imma dik kienet tiegħek. Allura spiċċajt mort l-Ingilterra, u meta kont l-Ingilterra, għamilt 3 snin korsu gradwajt, kienu katiġat jgħidu li jisma' hawnhekk inti ma' l-Ingilterra ma tistax taħdem ta' bħala ballerin, jiġifieri tista' tkun l-aqwa ballerin ġo l-Ingilterra u ma tistax taħdem l-Ingilterra. Issa kont ballerin tajjeb. Għallu li għax dak iż-żmien Malta ma kienx parti mill-EU, issa l-Ingilterra parti mhux mill-EU. Jalla jiġi ġasmin li Malta ma terġax kun iktar mill parti mill-EU, nixtieq qatt tisti. Ma bżommi, imma dik xi ħaġa oħra aktar tal-li m'għandha x'aqsam ġej ma dak l-ednej. Imma allura dak iż-żmien kienu jgħidu li ma tistax taħdem l-Ingilterra int għax inti Malti u m'għandekx il-viża, m'għandekx il-work permit. U kont inkun daqsxejn mdejjaq. Kienet ġibni dawn il-kwestjoni, però mbagħad spiċċajt immur l-Amerika. Għamil sena, applikajt, mort l-Amerika, u għat li kont l-Amerika, u koll s għalu li għonek ma tistax taħdem inti da. Għaw li għax inti Malti, għonek inti ma tistax taħdem, titkollok visa, titkollok green card. Allura, għamil 3 snin, naf li għat naħdem għal-karriera, kont l-unika ballerin f'Malta, professjonista balle danza klassiku, mux tal-borrum, jew tas-salsa, tal-ballet klassiku, jina kont prim ballerin, ballet, classical ballet dancer. F'Malta bħali ma kienx hemm dakinhar. Jina kont ngħidlek ċajta. I was the only male Maltese Christian straight ballet dancer. I'm still straight, I'm still Maltese, I still a ballet dancer, but I cannot dance anywhere. Anyway. Allora kont uniku f'daw l-4 affarijiet. Malta ma kienawx kumpaniji tal-ballet, illum il-ġurnata hawn xi ħaġa. Grazzi Ġesu. Sewwa, u meta kont jinbalej kont ngħidilhom il-Ministri, kont ngħidilhom hemm bżonn kumpanija Malta, bżonn kumpanija Malta. U kienu jgħiduli, kienu anke batu għalija biex x'għandhom jew li ma jagħmlux. Fi żmieni ma kinux jagħmluha. Però kont l-Amerika jiena. U meta mort l-Amerika u kont qed ngħix l-Amerika, kulħadd li se tgħid li ma tistax taħdem Malta. Ma tistax taħdem Malta. Ma tistax taħdem Malta għax int ballerin, l-unika ballerin f'Malta ma min ħadd. Tista' tgħallem jekk trid toqgħod mur tagħmel il-ballet, imma jien ma rridx noqgħod nagħlem il-ballet. Hemm differenza bejn ballet teacher and ballet performer. Jista' tnejn ikunu l-istess wieħed, imma mhux bil-fors. Da bħal m'għandek singers and singing teachers, mhux bil-fors they're about the same. Tifhem? I didn't want to be a ballet teacher, dancer, teaching ballet or little babies, ek. Tifhem? Inħobbhom il-babies, mhux qed nagħlem il-ballet, ma. Sewwa. Insomma. Allura bdejt niġi depress. Immur kumpaniji, nipprova naqbad xogħol, jgħiduli toġobna bħala ballerin, inti bravo bħala ballerin, imma ma nistax inħadmuk. Mbagħad darba kien hemm wieħed kienu qalu li konna noqgħod Houston, Texas. Hawnhekk fej biddit il-mixja tiegħi fejn il-mulej intervjena, grazzi Ġesu. Għax f'dak l-istess żmien li jiena kont jien kont suicidal. Qed nitkellmu issa fin-1995. Fil-bidu ta' 1995. Kont qiegħed Houston, xi ħadd qal li isma' hemm direttur tal-ballet Grik. U jħaddem barranin, mur għamel audition hemmhekk, u jiena mort nagħmel audition kienet Arizona, Phoenix, Arizona. Kien hemm bejwet worship 22 sija vjaġġ bis-sewqan. Bej Arizona u jiena mort hemmhekk għamilt qisu 4 tim, 3 tim, 4 ħaġek, għamilt l-audition, mort tajjeb ħafna għalli joġobtni għalli ħan ipprovaw napplikaw lek għal-viża. Għallu li għax ovvjament ma tistax taħdem għal darba oħra.
Jina u sejr l-ura il-mulej beda l-bidla fil-ħajja tiegħi dik tafuha dik il-biċċa. Fejn int qajt ma mara u ġiet poġġi ħdejja u bdiet tgħidli fuq Ġesu, dik il-biċċa tafuha. Ma wara ġifieri immedjatament grazzi Ġesu l-mulej beda jaħdem fija. Kif nasal Houston, jgħaddi xi ġimagħtej, u iċemplu li jgħidu li isma' ħanejdilkom għallu li Gordon ma nistax napplikaw lek għal-viża għax skoprejna li ħadd iswina ħafna flus. Irridu nagħmlu ħafna karti mal-qorti u mal-istat u rridu nagħmlu applikazzjoni, nagħmlu advertisement fuq il-gazzetti lokali li qed infittxu ballerin tali u ma sibna l-ħadd ħlifin biex jimla dan ix-xogħol. Qalu li it's too much ta' mhux werti talina qalu li u qataw li qalbi. Minn dakinhar bdejt insir bdejt nara m'għandix tama qudiem għajnejja. M'għandix tama, kont inkun depress merġa' nqum mis-sodda, irid noqgħod ma kontx qatt missejt id-drogi u laqqas l-alkoħol jien. Imma kont bdejt naqta' qalbi. U kien hemm bdejt ngħid kemm nixtieq intemm ħajti, kemm nixtieq immut. Mhix xi ħaġa sabiħa li tgħid kemm tixtieq tmut. U għaddejt ftit jiem hekk. Fl-istess żmien huwa meta jiena tajt ħajt il-Ġesu. Grazzi mulej. Però diġà kont konxu tal-mulej u kont nibża li kieku vera miet number one kont noqtol l-lom il-missieri bil-inkwit warajja. Sewwa, però apparti li kieku hekk kont inħalli ruxmata imrar, biki, dwejja u apparti li stajt jiena kont intilef. Però fi żmien l-iktar żmien fond ta' dlam hemm fejn Ġesu qabadni u ħatafni. U bdejt nara tama. Ġesu beda jtini tama. U ntqajt ma' avukat kien Kristjan u għalli ħanejnek. U wara 5 ġimgħat kien ġab li green card speċjali jgħidula green card for artists with special ability. On that type of green card I got. Grazie, bat sebċol. Imma in the meantime, Alla ħares għamil xi ħaġa għax kont intilef. Jiġifieri qed ngħidilkom hawn nies li jaslu biex jagħmlu suwiċidju dejjem jaqtaw qalbhom. Għal dawk li intom qed tippremeditaw jew għaddilkom ir-raskom, kemm għamilkom kunu onesti. Ġieli għaddilkom ir-raskom tagħmlu suwiċidju għal idejk. Qabel Kristjan, eżatt. Ok. Kemm għamilkom onesti, kunu onesti. Ngassaw il-Alla li intom ħajjin, provajta tagħmlu suwiċidju għal idejk. Isimgħuni jaħwa. Fissem Ġesu Kristu, illum ħankisru dak. Fissem Ġesu Kristu dak ħankisru. Issa, hemm ħafna raġunijiet, imma ħantikom eżempju għaliex ċertu nies. Issa l-maġġoranza tan nies mhux ħajkunu bħal din il-każ. Imma ħanilkom xi ħadd li jagħmel suwiċidju. Kienet tifla għadha żagħżugħa li kienet kuljum tiġi sfurzata rrejpjata. Għalhekk ma nistax ngħidilkom 100% di marret l-infern. Tifhmu? Jiġifieri għax Alla jara ċertu affarijiet. Issa nisimgħuni mhux qed ngħidilkom biex il-dawk li jgħidu l-imma mela Alla ħajfhem lili mela ħa nagħmel suwiċidju. Ara ma jfettillekx għax inti konxju. Int konxju. Issa ħanilkom ħaġa oħra wkoll. Xi wħud forsi ma tantx ħaddu ġobhom di. Però suicide is the utmost acts of selfishness. Huwa l-ogħla att ta' egoizmu. Int minn għalik li ħadd teħles. Number one. Qed naraw l-iskrittura bl-aktar moċċar m'għandek l-ebda dritt tieħu ħajjet ta' ħadd. Għalhekk il-Bibli tgħidlek dawk li anke jaqtlu lil-ulid fil-ġuf. Jgħidilhom qattil Alla u qed ipoġġu ruħhom fil-periklu li jintilfu wkoll. Apparti wkoll fil-Bibli titkellem li min joqtol mela da mhux suwiċidju issa da omiċidju
vera jista' jindem u jista' jsalva. Imma meta toqtol u hemm dem innoċenti fuq idejk, inti issa ġor saħtek għal-omrok, saħta għal-omrok. Għax inti għandek dem innoċenti fuq idejk, hemm saħta għal-omrok. U għalhekk mhux ħanitkellem fuq l-abortion il-lejla, imma alla jabborrija, imma l-min għamel abortion fl-esperjenza tiegħi kellhom jinħelsu mixjaten, kellhom jiġu eżerċitati. Issa, ningrazzja Alla fil-ħina tiegħu Alla min jindem dejjem jaħfillek. Jekk tindem dejjem jaħfillek. Ma min għamel abort, which probably 99% għandek bżonn tiġi eżerċitati ġifieri x-xitan li tieħorġ minn ġa fihek. Għax inti once li tilt ħajja daħlet spirtu ta' mewt. Daħal spirtu ta' mewt. Tista' tinħeles minnu, basta tindem, titlob il-mulej maħfra u Alla jaħfillek u jtik ħajja ġdida u dik it-tama ġdida. Ħanedikom fil-iskrittura morru fi ktib ta' Samuel 16. L-ewwel Samuel. L-ewwel Samuel. Jekk inti qiegħtaw u inti il-mulej tiġà tak ċans tgħix għax provajt tieħu ħajtek. Ħanfakkarkom. Daw kollha li għamlu suwiċidju, ejja nitkellmu fuq x'ħallew warahom. Number 1, nfakkarkom li jekk da mhux min għamel suwiċidju biss, kull min imut mingħajr Kristu, ġifieri kull min imut u għadu mhux imwieled minn ġdid u m'għandux relazzjoni ma' Ġesu Kristu int min int. Tista' tkun l-iktar wieħed li tajt donazzjoni kbira lil Puttino Kers. Ma tistax tixtri l-ġenna. Ma jekk tirreġetta l-Ġesu, tmut kif tmut, anke jekk tmut mardan jew b'accident, ħad intilef tmur dak il-ħin ruħek tintefa' fl-abbissi tal-infern, dak il-ħin. Issa, dawk li mietu kienu Kristjani, kienu jemnu fi Kristu, u b'xi mod mietu b'suwiċidju, dak inħalluha f'idejn Alla, ma nafux fejn huma 100%. 100% ma tafx fejn huma. Għax Alla jara kollox li jiena u inti kollox ma narawx. Amen? Però sew jekk kien Kristjan u sew jekk kien tagħtiju, wara li inti tkun għamilt suwiċidju, moħħkom hawn. Mhix komda di semmija, but you're gonna leave a lot of shame on your family behind you. ħatħalli il-familja tiegħek, ħatħalli marxin il-kelma xejn kif mistħija, stmellija. Mhix unur li jgħid isma' jiena t-tifel tiegħi jmitt suwiċidju. Ja weġa għall-om għall-missier, ma mhix xi ħaġa ta' onorabbli, da mhux pereżempju il-tifel mar jiġġieled għall-gwerra biex jaqbes għal Malta, dak unur. Tifhem, jalla qatt ma nidħlu fil-gwerra, jekk mhux ħajdaħluna waħda dal-waqt fija. Sewwa, mhux ċajta dik ukoll biċċa verità. Sewwa, imma da mhux xi ħadd forsi miet fuq kienet jagħmel xi xogħol jew xi pulizija mietu sparawlu miskin, jew xi ħadd kienet l-isptar qed jgħinu mietu xxokkjar ruħu, da huma mewtiet onorabbli. Għax qed tissal qed tipprova ma min ħaj mur jiftaħar, jiena niftaħar taf kemm jiena praw li t-tifla tiegħi jew it-siju miet suwiċidju. It is not nice. Twaqqa dak lajb fuq il-familja tiegħek. Issa l-familja tiegħek m'għandhomx tort imsieken. Sewwa imma ħajkollhom jgħixu b'dik il-pjaga. Il-familja tiegħek m'għandhomx tort imma jgħixu b'dik il-pjaga. Number 1, hawn min għamel suwiċidju u blali għamlu suwiċidju. Għaw min, per eżempju, jew it-tifel tagħha jew il-tifla tagħha jew per eżempju ir-raġel blali, per eżempju l-mara temmet ħajjitha. Għajn għamlu mod il-maġġoranza ma jagħmlux suwiċidju mara. Imma il-luġġieħ li jridu jġorru wara. Jridu jgħixu b'dik il-weġġa wara li inti tkun għamil dik il-ħaġa. Jekk inti tħobb
il-dawk ta' madwarek. Jekk inti tħobb il-omok u l-missierek, tħobb il-mardek, tħobb il-ulidek. Apparti li hemm ruħek fin-nofs, qed tilab ruħek, tilabha b'ruħek. Apparti li Alla jgħidlek ma tista' tieħu ħajja ta' ħadd laqqas tiegħek. Apparti dak kollu, qed tinsa li inti għad jiġi żmien li kieku ma tagħmel suwiċidju, dak il-weġġat u l-uġieħ ħa toħroġ minnu. Infatti, hawn nies li kienu ħajamlu suwiċidju u għax m'għamluhx jew Alla ħatafhom, ħarsu lura u jgħidu minn Alla m'għamilx dak is-suwiċidju għax illum il-ġurnata għandi skop f'ħajti. Illum il-ġurnata tnejn in-nies, illum il-ġurnata għandi familja, imma Alla m'għamiltux. Dak inti dak iċ-ċans qatt ma ħajkollok ċans tgħidu. Skont il-psikjatra li tkellimt, madwar 2 minn 10 li għamlu suwiċidju babsu mal-okkult. Marru għanċi saħħara u ġennitilhom moħħhom. Apparti li titfalek demonju fik, daw kollu jintom mortu għan sħaħar, għandek bżon tinħeles. Għalix dak il-spirtu, demonju, hemm spirti mniċsa li daħħal ġa fik u l-missjoni da dak l-spirti li daħħal fik huma biex joqtluk, idammulek ħajtek. Tittindem u tittinħeles. L-ewwel Samuel, kapitlu 16. Fil-Bibja hemm madwar 7 min-nies li għamlu suwiċidju. Fil-Bibja, naqrawhom fuqhom. Wieħed minnhom li intom kulħadd jaf bih huwa Ġuda, kulħadd jaf bih dak. Jekk ikonna ħin naqrawha, ma l-Bibja taf li tgħidlek li Ġuda tradixxa l-Ġesu. Però xi ħaġa interessanti, kontu tafu li Ġuda nidem. Id-dispjaċih mhux nidem, id-dispjaċih li bieħ bniedem innoċenti għal 30 biċċa ta' deb li kien il-prezz ta' skjaf. Ta' skjaf, ta' slave. Xuħut jgħidu li Samsun għamel suwiċidju, però mhux kulħadd jaqbel fuq għadi. Jekk hux suicide, jon kella missjoni li għax il-Bibja tgħidlek li fl-aħħar ta' ħajtu eret iktar edewwa milli fil-bidu ta' ħajtu. Allura jista' jkun li Samsun salva. Sawlu għamel suicide. Kien re. Kien mażul minn Alla. Kien midluk. Aħwa taf li għaw pastors li għaw għamlu suicide. Kif jista' jkun bnidem midluk tal-li għamel suicide? Kif jista' jasal sem? Mela, l-ewwel Samuel kapitlu 16 minn vers 14. Ejn naqrawha. L-ispirtu tal-mulej, isimgħu għadi, warrab telaq minn fuq Sawl, telaq ġifieri, warrab. U l-mulej bat fuqu spirtu ħażin biex iħabtu, jitturmentaħ ġifieri, da spirtu biex jitturmentaħ. Għal dawk li forsi ma jifmux għaliex ġara hekk, Sawlu kien għażlu il-mulej. Kien għamlu re. Kien miegħu rebaħ ħafna battalji. Sawlu kien ġib qabbat mill-mulej biex jagħmel bosta affarijiet, ma waħda mill-problemi ta' Sawlu, santom ħadd ma ħajjagħmel ħobfu li suwiċidju maħabba fihekk, imma jista' jkun qed tagħmel suicide in your spirit, suicide in your soul. Għaliex Sawlu kien moħħu biex ħajjieħu l-proset. Ħanejdilkom, għaw mexxejja reliġjużi għamiltu suwiċidju ta' ruħkom.
Għax biex toġbu u tarxu l-widnej mintomx pritkaw il-verità tas-salvazzjoni. Sawlu kien moħħu bħalma qal il-profeta Nathan għallu ejja miegħi ħalli id-nisjonarawni. Fl-ewwel Samuel kapitlu 15. Għallu ejja miegħi l-aħħar darba wara li kien dineb kontra Allah. Tinsiex meta inti tkun aħna nħobbu nitkellmu fuq il-qawwa tal-Ispirtu Santu u tajjeb. Imma ma kull level ta' qawwa hemm level ta' responsibilità. To whom much is given, much is expected. Għal min ġimoti bosta, bost iktar mistenni minnu, jew minna. Amen? Imma da għal-mulej għallu isma jina ridek tamel 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 u da għallu jina għamil 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 u 9 u 10 tifimni. Tifmu għahwa? Tinsiex li dan huwa midluk minn Alla, raġel midluk minn Alla. Li Alla fdaħ, da kien zero. Alla tellaw mix-xej, ma kien jaf biħħat. U l-Bibja tgħidlek, u l-Bibja Alla jċanfar lil Sawlu talli ma bdiħx wara li wissieħ. Issa l-obbedjenza jiena u inti forsi ċertu kristjani l-obbedjenza żgħira xorta diżobbedjenza da. Jekk ma tagħmelix, imma meta inti tkun fil-għoli. Għalhekk inti tinsiex meta kap ta' pajjiż, dak kien kap ta' pajjiż. Ikun diżobbedjenti, da ħajkollu kontabilità kbira quddiem Alla bħal mandu l-Prim Ministru ta' Malta. Bħal manda l-President tal-ġdida. Bħal mandu kull Ministru President ta' kull pajjiż, Bħal mandi jiena bħal l-kap ta' id-dar ta' dari. Ir-ras ta' dar, bħal mandina, bħal l-pastor ta' River of Love. Kemm għandi responsabilità. Bħal mandu l-isqof tal-Knisja Kattolika, bħal mandu l-assis fuq il-Knisja jew fuq il-parroċċja tiegħu. Għodu attenti li ma tmux tagħmlu xi suwiċidju ta' ruħku biex toġob il-bniedem. Anyway, mela dan bagħad il-Bibja tgħidlek Alla qallu ċħattek. Issa da seta' nidem jekk rid. Ma nidemx. Seta' nidem. U l-Bibja tgħidlek l-ispirtu li Alla kien poġġa fuq u talaq minn fuq. Minn flok ġie spirtu ieħor ħażin. Let me tell you something. You will never be without a spirit. You will never be spiritless. There will always be the spirit of God or the spirit from hell, imniġġes. Għax il-bniedem huwa vessela. U int b'xi ħaġa tintela. Jew bl-ispirtu tad-dinja, jew bl-ispirtu tal-Alla. U t-tnejn ma joqgħodux flimkien. Isimgħu. Mela dak kien spirtu ħażin biex iħabtu biex jintormentaħ. Okay? Infatti, beda jaġixxi jisimgħuha. Naf li hawn mart mentali u għandek bżonn psikjatra mbagħad jekk għandek mart mentali, bżonn psikjatra. Imma id-demonju jikkawża mart mentali. Issa, ħalli niftehmu għax xi ħadd jista' jaqbel jagħmel xi bażwira minn dak li jiena qed ngħid. Mhux qed ngħid li kull min għandu mart mentali għandu demonju, imma id-demonju iġib mar, infatti id-demonju iġib kwalinkwa tip ta' marda. Għax il-mart mhux ġej minn Alla, il-mart ġej mid-demonju. Issa ma jfissirx li inti ta' demonju, sewwa, jew inti imxajtan jew inti satanist, imma jfisser li inti id-demonju qed joppressak. Għalhekk għandek bżonn il-Ġesu Kristu. Għalhekk Ġesu biss huwa r-risposta. Qed tifhmu? Imma aħseb wara mela min m'għandux il-Kristu. Issa dan nafu li kellu l-ispirtu tal-Alla ma talaq minn ġo fih. Propja minn fuq mhux ġo fih, ħanidu hekk, għax ma konniex inwildi miġli. L-ispirtu tal-Alla talaq minn fuq u ġi spirtu mniġġes, mxajtan. U l-qaddej ta' Sawla qalulu ara spirtu ħażin minn Alla qiegħed fuqek. Ħajjajt kelma sidna u aħna l-qaddejja tiegħek hawn quddiemek lesti biex infittxu raġel li jaf idoq il-arpa. U kull meta jaħtaf l-ispirtu ħażin tal-Alla jdoqlok bidejh u inti tħossok aħjar.
U Sawl wieġeb lil qaddejja tiegħu sibu li raġel li jaf idoq tajjeb. U ġibuhuli. U wieħed miż-żagħżugħ wieġbu araw jien rajt wieħed bin Ġessi il-Betlemita li jaf idoq bniedem għal bini jinqala għal gwerra aqli fi kliemu u raġel sabiħ u l-mulej miegħu. U Sawl bat messaġġiera għand Ġessi jgħidulu ibgħat lil David ibnek li qiegħed mal-merħla u Ġessi ħaħmar ġabbih bil-ħobs u zaq imbit u ġidu insomma. Gidi u batom ma' David ibnu Sawl. L-istorja tkompli hekk. David kien midluk minn Alla. David kien midluk minn Alla. Kien mużiċist idoq l-arpa. Issa ismawni, f'Iżrael kien hemm bosta nies idoqqu l-arpa. David ma kienx li jkun wieħed. X'kienet id-differenza bejn David u l-mużiċisti kollha l-oħra? Għax David kien midluk. Mela mhux il-mużika biss tbiddillek ħajtek. Il-mużika waħda kull ma tagħmellek ta' xejn feeling tajjeb. Imma meta għandek bniedem, da bħal meta għandek ħafna predikaturi imma ftit predikaturi medluka. Meta int għandek ħafna mużiċisti imma ftit mużiċisti medluka. Anka intom li titlu kantaw hawnhekk mhux because you have a nice voice, that's because you have been anointed. We can find many singers but few ministers. Għalhekk tgħaddim il-korsijiet biex narbluk, biex inġibuk trap. Ħalli joħroġ iż-żejt tal-Ispirtu Santu minnek. Amen. Għax in-nies mhux kanzunett għandhom bżonn id-dilka tal-Ispirtu Santu li jneħħelsu mill-oppressjoni tax-xetan. Amen. Thank you, Jesus. Allura, meta David beda jdoq, l-Ispirtu tal-Alla beda jiġi fuq Sawlu u l-Ispirtu li kien jittormentaħ kien jitlaq. Misimawni, għara ġara mbagħad. L-ewwel Samuel kapitlu 31. L-ewwel Samuel 31. Mela Sawlu fl-ewwel Samuel kapitlu 28 moħħkomaw marant is-Saħara. Marant tax-xorti. U tgħix kemm xsab xorti għas-seħħtitu. Fil-gazzetta dil-ġimgħa kien hemm xi ħadd li l-gvern mid-dera immulta lil xi saħħara li ma ratx il-futur biżżejjed li kien ħajmellek il-gvern. Sewa? Issa, number one dik is-saħħara hija povra għax laqqas hija taf li hija pupazza tad-demonju. U x'tidan la tmut tgħix kemm ħajak kisaw jittormenta fl-infern. Mela jekk qed tismani ħanejdlek minn hawn Ġesu Kristu jħobbok u mitalik bħalma mital kulħadd. Ejja inħeles ħalli inti tkun ta' Ġesu Kristu. Halleluja, għax id-dem ta' Ġesu Kristu waqwa, id-dem l-isem ta' Ġesu Kristu waqwa minn kwalinkwa spiritu demonju la attenti użajt. Halleluja! Amen. It-tieni daw kollha li marru għandha jew oħrajn bħala u kollha għandkom bżonn tinħelsu. Għaliex qed ngħidilkom dal-istess povru Sawlu li mar għand Saħħara spiċċa ġiet tormentat u hawnhekk ħanaraw fejn għax għamel hekk spiċċa għamel suwiċidju. Infatti dil-ġimgħa kitbet waħda qalet missieri maran Saħħara u ġennitu u spiċċa għamel suwiċidju. F'Malta. Għalhekk isimgħuni intom Kristjani u li tevanġelizzaw isimgħuni minn Alla. Il-messaġġi tagħkom tridu dejjem tagħtu tama. Tittati tama, vera titwissi u rridu nwissu. Imma tittati tama, tiddejjem toffri tama. Amen, għax il-bniedem mingħajr tama imut. Jaqta' qalbu. U Ġesu ma ġiex biex jaqtalek qalbek, Ġesu ġak biex jagħtik il-kuraġġ. Amen, u jtik il-ħajja ta' dejjem. Amen. Thank you, Jesus. Gloria al-mulej. Dik hija l-bxara tajba. Halleluja. Ismaw, l-ewwel kapitlu 31. Vers 4. Ħanibdew vers 3. Imbagħad it-taqbida ħraxet għax kien fi gwerra
U bħalma ipprofetizzalu l-profeta tal-mulej Samuel. Għallu lejn ħatmut u dal-waqt kum miħaj mal-mejtin. Għax li derlu. Sawa u ġil-ġudizzju tal-la fuq. U l-arċiri u dabruħ kemm il-darba ġifiri waqt li kien fil-battalja da il-vleġeċ laqtuħ kemm il-waħda. U Sawl għall-iskudir tiegħu dak li jżomlu it-tarka. Islet ix-xabla u infidni bija. Dal-midluk tal-la huwa da. ħanilkom aħwa. Ismawni. Il-bnidem tal-la, number one, kull kristjan suppost huwa bnidem tal-la. Mux il-pastor biss, kull kristjan. Imma il-pastor, l-apostlu, il-profeta, l-allim, l-evangelist, jitolbu għalihom da. Għaxok edin fuq il-forefront. Jitolbu għalihom. Għalix, immaġina inti kemm għaw ministri li joħorġu xjaten minn ġonnis li daw kemm ħajkollhom iktar attakki mill-għadu. Issa, sakemm dak il-bniedem jibqa' fi Kristu l-ebda demonju ma jista' jmissu. Laqqas jekk jiġi l-infern kollu sieħ kontra Dio ma jistax jmissu laqqas b'subaħ mill-żgħir. Imma peress li għadu bniedem tidu titolbu għalih, għax id-djufijiet jiġi fuq kulħadd. Amen, aħwa? Ftakar li l-ġisem għandu vuċi u l-ispirtu għandu vuċi ieħor. U Sawl qal l-iskudir tiegħu islet ix-xabla u nfidni biha li ma jiġux dawn in-nies bl-aħtin jiġifieri bla patmalla l-edewwa tiegħi u jinfduni huma u jiddeħku bija. Qed tinnaw fejn moħħu? Tinnaw fejn moħħu Sawlu? Da hemm ħafna x'jitalmu fuq da. Għax da jek taraw l-istorja tiegħu moħħu hekk, moħħu xjejt ħadd ieħor, moħħu lider tajjeb u ħadd ieħor. L-istorja tispiċċa li l-qaddej tiegħu qallu beża, qallu le ma rridx nagħmellek hekk ta' beża. Mela daħħalu fix-xabla u meta ra hekk il-qaddej tiegħu mar fuq wkoll biex imutu tnejn fl-istess ħin. Wieħed tnejn suwiċidju. Suwiċidja tnejn. Ħanejdkom xi triggers, xi triggerjaw, per esempio. Number one, il-biċċa kbira li jagħmlu suwiċidju jgħaddu minn depressjoni. U depressjoni hija meqjusa marda. Infatti waħda mir-raġunijiet li ma nistgħux ngħidu 100% li bniedem imur l-infern, għax bħalma bniedem jista' jmut bħalinkwa mard oħra, id-depression hija minn mard oħra. Just, peress li Alla jaf kollox, jekk inti konxju u inti tiġa għandek blan li titoqtol jek nifsek, mela inti taf x'inhu għaddej, konxju, you are aware, allura because you're aware, you're accountable. Issa jekk ikun hemm min li laqqas jaf li jeżisti, laqqas jaf li għandu ħajja u qiegħed jgħix, id-depression ta' tkun ħażin, laqqas jaf li u jaqalar sqat, jista' jkun, mhux ħanilek 100% għax fl-aħħar mill-aħħar il-ġudizzju f'idej Alla. Jista' jkun jintilef xorta, imma jista' jkun ukoll isalva. Ma mhux isalva għax huwa marid jekk għandu l-Kristu, għandu l-Ġesu. Għax ftakar, jekk inti tmut b'saħħtek mingħajr Kristu, xorta tintilef. Amen? Jiġifieri, l-issue ta' Ġesu tidu tissortjawha. You have to sort it out, for sure. Amen? Allora min jagħmel dawn l-affarijiet ikun dak wasal biex fl-ar parti tad-depressjoni tiegħu ta' ħajtu sfortunatament. Jinqabdu bosta minn nies, jinqabdu f'battalja. Hemm tliet tipi ta' nies li jaqgħu f'depressjoni. Hemm dak li huwa environmental bl-Ingliż, jgħidu li ġifieri l-ambjent, iċ-ċirkustanzi ta' bejniethom, is-sens ta' helplessness, għaw minn, per esempio, illallu, grazzi Spiritu Santu tal-fakkartni, grazzi ma lej. River of Love u Kristjani ta' Malta kollha semgħu sew. Bil-Kattolċi b'kollox isimgħu sew.
Għaw Kristjani u ħanġibkom kontabli kollha kemm minnkom. Xi wħud waqgħu depression u inti kont il-kawża tiegħu. Ngħidlek għaliex? Meta ħajkolkom baby intom ejja jagħmlu baby! Ara inta dek fuq l-iskaffajja meta ħassib wieħed. Ejja browa fik ġuvni daqshekk gustusejja tgħidlix ma tistax issib fajla da. U għabriet jitħaqlek, jew qed titħaqlek u inta tqattaw minn ġewwa. Għax għandek il-sinek twil. U bassa! Men inti taf minn xi xaddej dak ir-raġel? Men inti taf minn xi xaddej dik il-mara? Men inti taf minn xi xaddej dik il-kopja? Talu biċċa l-sien i-valenat l-għandek. Tindaħalx, ħalli l-miniriti, għami miniriti sil single. Forsi dak il-persuna ma jixiex jibba single, ma jistax jaqbad waħda u joħda bil-fors. Jow taqbad wieħed u tiħdu bil-fors. Il-baby salla jagħmilhom. Inti titfażżerjaw il-bajda mal-ħajja l-lajtija. U tista' jkollok kartuna bajd. Naf kopja. Tgħid li pastor. Di kopja partikolari u mhux waħda da. Kull meta niġi rafraf jgħodu jgħidu li meta ħajkollok baby taħħa. Jekk jien naqbdek jien ħantik ħasla ta' papali. Għala ħalek! Tgħid xejn! Le, passer, mux ħan iġu revolov, bin kull meta niġi jem jgħidu li, għale kif għadek n-zingilin, moħħu, ħan kollu daħabduni ma ġaħat. Għattaxa! Apparti li għaw minnum sajjaħ biex ikun single number 1. Għaw minnum iż-żewġ jixtieq ikun single number 2. Italmu u ikbru Malti u għawċin. Jek tara kopja li m'għandhomx tfal, tindaħalx u tgħidilhom assolutament xejn. La jkollhom, jekk huwa mnalla li jkollhom, tħabbix rasek, kulħadd ħajaraħ, mhux ħaqgħdu jaħbuh. Anka jiena meta kont single, sajna kif tista' ma ċempilx. Forsi jiena ma rridx waħda, mhux għax ma rridunix. Infatti riduni disa qalu li Alla qallhom. Vera, disa nisa differenti. Fl-istess staġun, għallu li Alla qall. Ovvjament mhux kollha f'daqqa ġew, imma waħda wara l-oħra. Għattilkom xi stejjer minnhom. Jiġi tiġi tgħid li għax Alla qalli inti raġel tiegħi, imma lili ma qallix, no? Inti sabiħa fajnejja, Alla ma fajnejja ma toġobnix. Insomma, ġifieri forsi jien ma rridx. Forsi dak ir-raġel jew dik il-mara m'għandix aptit, ma tħossix li qiegħda fl-istaġun jew fl-istaġun li jrid mara. Minnu kuntent ma' Ġesu. Jew hawn minnu tanta kellu nisa, jew kellu rġiel jew kellu tnejluma. Li xeba irid qed il-komplement ta' ħajtu lil Kristu. Mhux kollox hawn fil-ħajja. Imma inti insinek twil. Amen.
Alleluja. Praise God. U meta taraw koppja miż-żewġa u għajdulhom meta ħajkolkom tfal, mhux affarijiet tiegħek tindaħalx. U ħaġa oħra jekk inkun naf intikom ħasl oħra. Il-min minkom toqgħodu tipprofetizzaw jiena narak ma' dak ir-raġel lilek. Innaħseb inti titmur ma' dak ir-raġel. Nmiddara lilek joġob il-ħin kollu toqgħod tgħidli jaqgħu joġbok u titmur qed tintaqgħod dabija. Toqgħodux tipprofetizzaw dating. This is not a dating agency. Amen. U jekk xi ħadd minnkom single għamilkom hekk jgħidli ħallihom faċċhom qudiemi. Ħajkollhom jindmu għal il-sin vojt. Għax rajtek viżjoni u rajtkom flimkien. Qabel laqqas inizlu għal xi ġin, daw laqqas jifilħu jqogħdu ħdej xi ġin. Għax ma kemm rajthom flimkien. Għanajlek, li meta kieku jien nkun ir-raġel u inti pereżempju jgħidu l-isma' di jara di għalik naħseb di, ara kemm tixaqlek, bro, kemm tixaqlek dik, qed narak hawn flimkien. Wis probabbli jiena iktar ma nix għalija. Għax imbdimta nħossni isni hemm manipulat, isni qed niġi xi arrange marriage. Ħanajdilkom tex kemm isir manipulation u witchcraft fil-Knisja biex kunu tafu. U minna li għom li Alla tjużom. Imma Alla ta' din id-dinja balla żejra. Ifqu nisa u rġiel l-abuwa tal-postman ifqu. Fisem siksu ifqu. U ma jfissirx li għax tnejn joħorġu flimkien bil-fors ħajżewġu għalhekk hemm iż-żmien tal-errexija biex isiru jafu jekk mhux għal xulxin jew le jew Alla jkellimhom jew le. ħallu xogħli dak fidejja u fidej il-mara. Xogħol pastorali, mhux int. Għax int imbagħad tagħmel pastorjali. Amen? Halleluja. Grazzi Ġesu. Mela, kemm għandna xi ngħidu? Kemm inni ngħid? Mill-bidunet? ħanilkom ħaġa oħra, ħansemmi xi affarijiet oħra. Għodu attenti, Malta ma nafx li jeżistu, imma hawn setet li jonoraw il-mewt. Fir-reliġjon Iżlamika hemm grupp jgħidulhom suicide bombers. Daw jemnu li toqtol huwa onorabbli. Il-fidi kristjana hija tonora l-ħajja mhux tonora l-mewt. Mhux qed nilkom li kollha hekk u li kollha jemnu hekk, imma hemm vera grupp li huma radikali jgħidulhom suicide bombers, suicide mission. Kien hemm grupp l-Amerika kien jismu Heaven's Gate. I'm sure they found Heaven's Gate closed. Meta għaddit kometa. U l-għom ġej il-mulej, għal-għom għajan nikullu rixma ta' valenu, għallen t-għom jow, san ftit, jek t-għol valen, ma t-għlax miju. Kif għad t-għla miju bil-valen? Imma u għanejdek ta' bitfall bin-nisab kollox, Heaven's Gate. Ma tal-biza men. Kwalinkwa mexxej jonora l-mewt, naħna nafu li kulħadd irid imut fil-ġisem, imma li inti tistieden il-mewt mhix minn Alla ta' dik. Bħalma Matthew mar xi service riċenti u il-balalu fuq il-pulptu beda jgħid nistiednu l-oħtina l-mewt, balalu. Li għala joħti, l-kuċina u laqqas it-sija. Intu rajt jew, aħna jew maħniex. Aħna fidi ta' ħajja, jiena ġej biex intikom il-ħajja u l-ħajja bil-kontra jgħid il-mulej.
Amen. Thank you, Jesus. Gloria al mulej. Ħanes biċċa, praise and worship team. Come here. Għaw min jaqta qalbu għax forsi ma jistax kollu tfal, jew għax ma sabx girlfriend, jew ma sabx boyfriend, ismawni, aħwa. Fil-ħajja, kulħadd għandu xi salib. Kulħadd għandu xi salib, kulħadd għaddej minn xi problema, kulħadd għaddej minn xi sitwazzjoni li ma nixtiequx fil-ħajja tagħna. Imma, grazzi Ġesu Alla tagħna t-tama. Aħna naqdu l-Alla tat-tama, Ġesu Kristu għat-tama tiegħi. Ġesu Kristu għat-tama tiegħek. Amen. U jekk inti ma taqtax qalbek, bil-fidi, bil-paċenzja, ħatara l-fejqan. Le jiena mhux ħanaċċetta l-ebda mart bħala normali, imma naf li hawn min jirrek mhux ħajfiq mal-ewwel. Imma mhux ħanaċċetta l-marda bħala in-normali tiegħi, imma ħankompli nemmen, ħankompli nittama u xi darba ħanoħroġ minna u jkolli testimonjanza għax dik hija l-weda tal-mulej. Halleluja. Amen. Għaw min predispost iktar għal daw l-affarijiet ta' depression għaliex għandu kimika f'ġismu per eżempju nieqsa. Sewwa għaw min twilet hekk. Għaw min għax kien abbużat, għaw forsi għaw nies li jippremeditaw il-suicidju għaliex huma guilty. Ħanedgħu aħwa. Il-guilt juża ħafna x-xitan. Il-guilt li inti tħossok ħati, tħossok mistħi, ashamed, il-xitan juża ħafna kontra l-Kristjani. Ismawni, ħanejdukom xi ħaġa li mhux ma tafux, kollha tafuha. Dak li sar. Ma tista' tagħmel xejn fuq il-passat. Alla biss huwa l-istess il-bieraħ llum huwa dejjem. Alla jekk jista' jsir xi ħaġa, Alla ħajamilha. Imma jiena inti ħanikom frażi. U semawa sew. Aħjar li inti titfen il-passat ħalli tkun tista' tgħix il-futur. Għax jekk ma titfinx il-passat tiegħek mhux ħajħallik tgħix il-futur tiegħek. Għamilt abortion? ħasra u trid tindem, missa saret. Ningrazzja Alla li t-tifla tiegħek il-baby tiegħi boy or girl edha l-ġenna. U jekk inti tagħti ħajtek Kristu ħatara 100%. Għax it-tfal kollha jmorru l-ġenna. Ħadd ma jmur l-infern mit-tfal. Għax dawk m'għandhomx ħtija bla dubju. Ġesu jgħidha ċar, ħallu tfal jiġu għandax tagħhom jgħid salna tal-smewiet. Amen. Mela aħjar is-salva, aħjar tindem ħalli jekk inti kellek xi baby u abbortajtu dik it-tifla, taf li dik it-tifla tiegħek, il-tifel tiegħek tiġi ħafillek minn ġenna. Taf li ħafillek il-baby tiegħek. ħafillek. Issa ħferilek innifsek. Il-mulej jaħfillek ukoll. Terġax tagħmilha ovvjament. Imma hawn min, isma' hawn nisa li jagħmlu abortion mhux għax huma kattività. Hawn nisa li jagħmlu abortion għax il-boyfriend monstru li kienu magħhom sfurzhom jagħmlu abortion biex ma jinkixifx hu. Speċjalment jekk ikun xi kap ta' stat, jew xi kap ta' punk, jew xi kamp ta' dipartiment tal-gvern, jew xi kap tal-isptar. Dik kieku toħroġ il-verità kollha. Xorta jibqgħu rux ma ta' ċwieċ. Kemm fil-passat itħallsu nisa biex jabbortjaw biex ma jħamġu l-ismijiet ta' ħadd partikolari. Orrajt, ħallasta. Imma t-toqol li jettejġ bija dik il-mara issa? Omrok kollu. Imma Ġesu huwa l-awtur tat-tama. Li dik tama. U għandek futur. Għaw min għax kien abbużat sessualment, żgħira jew żgħar. Għaw min għax telqu missieru jew telaqhom abbandonahom ommhom. Nħan fakkarkom nħobb ngħidlek jien. Nies imweġġa iweġġaw in-nies.
hurt people. Hurt people. Għalek tittakfer. Għalek tittakfer. Għalek titħen. Għax l-axar mill-axar, we are all broken people. U la għandek il-ġesu, mem xejn issa li jisir impossibli għalik. Tista tibda bidu ġdejt. Hemm tama għalik. Hemm tama. Aħna naqdu l-alla tat-tama. Jekk għamilt żball fil-passat u għadek tgħix bil-gilt, kissir għadek il-gilt illum. Ġesu ħafillek, issaħfer lilek innifsek. Ħafna minn nies jgħixu bil-gilt mhux għax ma ħafrilhom xalla, għax huma ma ħafrux il-funso. Xi kultant naħseb jien l-istandards tagħna lejn nfusna huma ola minn talla lejna. Għax Alla jgħidlek itlob maħfra, indem, u tiġi maħfur. Imma ma taħfirx lilek innifsek. Inti tibqa' ssawwat lilek innifsek. U inti tkun ilek tiġi maħfur snin mingħand il-mulej. Illum xħut minnkom għandek bżonn taħfir lilek innifsek. Jista' jkun kont il-kawża li forsi kissir żwieġ ta' xi ħadd. Kemm hawn min? Forsi naf libta lir-raġel u sabek miegħu. Kissirt iż-żwieġ u kissirt il-ulidek. Żbaljajt. Imma x'tista' tagħmel issa? Issa ħallija tmur taħt id-dem ta' Kristu. Tinħasel mad-dem ta' Kristu. Ħallix il-passat tiegħek jiddetermina l-futur tiegħek. Ħalli l-futur tiegħek jiġi determinat minn Ġesu. Dak li sar. Aw turrun eżempji oħra għaliex nies. Forsi għax tlift il-xi ħadd tażis għalik. Għaddejt minn separazzjoni jew divorzju. Dbati bid-depression u ansjetà. L-Iskrittura tgħidlek kun ansjuż fuq xejn. Imma f'kollox. Min jista' jgħinni mulej? Il-mulej jista' jgħinni. F'kollox ħallu il-bżonnijiet tagħkom ikunu marfa mal-mulej. Itlob, interċedi u ringrazzjah. U t-tama talla. Timlilek qalbek u tilek moħħok fi Kristu Ġesu. Kollha kemm aħna nistgħu nħarsu lura jgħid li kieku kien. Qatt ma ntaqgħu flimkien. Issa dak li sar. Illum għandek ċans tibda bidu ġdid. That's all. Darba waħda oħt l-Italja għarkli jiena ngħix bid-dispjaċir għax jiena kissirt iż-żwieġ tiegħi għax jiena l-raġel tiegħi ma għadx ħsiebu. Mara ħelwa, sabiħa. Ma tgħix bid-dispjaċir. Isma', jekk dan int ukoll. We serve the God of second chances. Every second. Aħna naqdu l-Alla li jerġa' jagħtik ċans ieħor kull moment. Amen. Aw min għax kien abbużat sesswalment. Aw min għax għadda minn xi trauma. Aw min għax inqabad sitwazzjoni finanzjarja mar jissellef il-flus. Għata qalbu pereżempju kelli ħabib tiegħi ta' meta kont għadni madwar 14 sena. Kien mastru daxxa, bravo. Kellu xi 24 sena. Kien arus, kien iddejjen dak iż-żmien xi 40,000 euro. Lira dak iż-żmien. 40,000 illum ma ġej. Tifhem? Kienu ħafna dak iż-żmien. Qabel ma żewweġ għata qalbu u mar jitgħallaq. U milli naf jien Alla biżjaf ma kellux il-Ġesu. Isma' ħanejkom aħna. Tgħid għax hawn min jaħseb jaqta' qalbu għax għandu ħafna snin iħallas id-dejn, il-mortgage. Isma'. Once li tmut, tkompli xħalsu.
ما سكة ما دقاو والمولدك الصخة خلص فتيت لتستا أو من أبط فزورة ديك يا كرة وسبتشاي خلاص اكتر الانترس من اللي لما فلوس للسلف يا كونترا ليجي اما يدسبرا اتا قلبه ومرة أبس ما استولف شيء خليت رشمتا بروبلمي ورايك بالمرة بتفال يا حسرة من هيربيهم من ذاك التفال السنة من هيربيهم من ذاك التفال شو يسوى ولوف متى انت عندك تفال عزيز لي حياته دادي ومش حيسبوخ حياته مامي ومش حيسبوها شو فلوس هاي ريبليس يا ولد تعملش لابد اسوي تشيديو ام دايم تمام الملاي وتايكم النمرة التليفون في البدو بيجاو كلها تسمعوا لينتم تستووا تعملوا القلب برس قليل الملاي أشكا كنت تيت أتمحنا من سوي تشيديو شدار بحات موت ومن الكريستو تنتلف شرطة ارسأ له الملاي خلي الملاي يملك بالتامة وبالكراتش أمان يا سيساقوة البيبيا تتكلم لي شرطوا ناس اللي وصلوا السويتشيديو ساولو وساو جودا كان اسبرات من الديمونيو هنرجع نسبلي لكم I'm gonna spoon feed you ما يفسرش لكل مين عمل سويتشيديو كنت الديمونيو ما يفسرش لكل مين عنده خسيبيت سويتشيديو عنده الديمونيو pero من عنه من الديمونيو يك عندك الديمونيو يك مورت انت سخاهر يو عديت من شي circostanza وانت تشخط الكريستيوات ما عندكش لالا في حياتك عندك الخط شي بروتيجيك شاتك التعمى اللوم انت من انت عديت من شي عديت تشادي حياتك الجسوم عبت التقول كله تحياتك وتقوله ويقول لهم من القدام هنخلي ليلك ماشيني تبروفاش السولفي في جورناتا داك ليلك السولفي عمرك اللوم عمل الديسيزيوني على المولاي بتخلي المولاي يمشيك يوم ورا يوم وتبدا ترى الدولة يفتح الشمس الزرناء وتيلا تبدا ترى الشمس تيلا فتي وتبدا تعيش بالطعمة ويعطي جزمين تخارس لورا تيتمنى الله سمايت من داك الخمار تاع الريفر اوف لاف المحبة من ذاك الكليم ما تشديش حياتي في خلق الموت بقيت نيش عندك الكريستو ترى خلص ترى عندك فاميليا الله حرسينا متى عديت من ذاك الزمن تشديت عندك التنداتشوني كيكو زقور نمبر مور مش هنكلم كمان التاني كيكو ما عنديش المرة اللي عندي وطفال اللي عندي كيكو ما عندي شيء وبس probably chance سيريو لنكون تنباتي فبسي بلا تميم تدباتيتا بلا تميم السويتشيديو أتمية ريسبوستا والسويتشيديو أتمو تميم السويتشيديو هو البدو تبلا تميم أيام بشر اسنا أو من جيب بوليات إباتة بالبولينج سفورتنمنت جبايت نسمع زازخ برا من مالتا يعملوا سويتشيديو محبة لي يجيب بوليت فوق الفيسبوك فوق السوشيال ميديا يلا الجفرن تاعنا والجفرنيت كلها الدنيا يعملوا شي حاجة سيريا من فوق هذه البتشا شو Grazie Gesù المولاي يدلكم أيا واندي انتم اللي تنسابوا متقلين ومخبطين وينانتيكم المستريخ المولايتك المستريخ في روحك في جسمك في قلبك تقطعش قلبك عزيز ابدا دوق المحبة المولاي جسويتك التامة الليلة
ħanitolbu għal nies hawnhekk u ħanitolbu għal nies fuq YouTube u Facebook biex jekk inti qed tikkontempla suwiċidju, please tagħmlux. Hemm min iħobbok fil-ħajja tiegħek. Ħassib min iħobbok fil-ħajja tiegħek. Dak li tixtieq qalbek ħataraħ fil-ħajja tiegħek. Imma ħu paċenzja, stenna. Taqtax qalbek għax jekk ittem ħajtek żgur min ħatara xejn minn dak. Imma jekk tistenna, tfittex il-mulej, tfittex għajnuna professjonali fejn hemm bżonn. Hemm il-line ta' Kriżi App, hemm in-numru ta' telefon number li issa nagħmlulkom taħt il-messaġġ. Hemm dejjem tama f'Malta jiġu salvati minn suwiċidju madwar 400 ruħ fis-sena. 400 ruħ li kienu ħajamlu suwiċidju. Madwar iktar minn 2000 ruħ fis-sena jikkonsidraw suwiċidju f'Malta kull sena. Jekk il-gvern Malti huwa serju, irid jistieden ir-Re tar-Rejiet Ġesu Kristu fuq dan il-pajjiż. Għax il-mulej biss jista' jaħlisna minn dan id-deni, dan l-imrar, dan l-isfraġni. Ikkaw xaħat il-lejla il pastor kelli bżonn nisma' dil-kelma l-lejla. Oli dek, kaw xaħat. Grazzi mulej, glorja lilek mulej. Ma ġejċ għal xej, il-lum il-mulej kellu appuntament miegħek. U toħodix for granted. Għax seta kien hawn ħafna iktar nies imma Alla bagħat lilek. Ġejt int. Sinjal li Alla għandu messaġġ għalik. Għalhekk taqtax qalbek. Aħna hawnhekk River of Love ngħinuk bl-għajnuna Alla u fejn għandek bżonn għajnuna professjonali nirrikorruk għal nies li jistgħu jgħinuk. Imma l-lejla l-ewwel qabel kollox għaliex nemmen ukoll li mingħajr Ġesu kollox huwa temporanju. Jekk trid għajnuna li ħatibqa' dejjem għall-eternità u dejjema, trid tagħti ħajtek il-Ġesu. Trid tgħid il-Ġesu jiġi u jkun is-Sid u s-Salvatur ta' ħajtek. Kemm minnkom intom il-lejla b'mod serju tgħid li pastor il-lejla wara smajt il-kelma. L-Ispiritu Santu konvinċini. U l-lejla vera nixtieq nagħmel naqta' l-għajn, nibda bidu ġdid u ngħid il-Ġesu jkun is-Sid u s-Salvatur ta' ħajti verament. Jekk dal-persuna inti għolli dejk hawn xi ħadd il-lejla. Tixtieq tgħidlek il-Kristu għaw xi ħadd. Jekk inti għalissa jkun m'intix ċert li jinsalvat. Jekk m'intix ċert li jekk tmut il-lejla. Jew la tmut. Inċert li jinsalvat? Inċert li ħadmur il-ġenna? Mingħajr Ġesu Kristu, mingħajr relazzjoni ma' Kristu, tintilef. Allura jekk inti tixtieq tkun ċert u tissikura li jint maħfur, nubitek maħfura, u tibda ħajja ġdida, għamel deċiżjoni l-lejla. Min lest il-lejla jgħid li passina l-lejla lest li nagħmel deċiżjoni biex nibda ħajja ġdida ma' Ġesu Kristu għal-idek. Għal-idek, kommentu. Għaw żgur il-lejla għaw xi ħut nies li jridkom tridu tagħmlu ħajtkom għall-mulej. Tagħtu ħajtkom għal-Ġesu għal-idek. Kulħadd iqum bil-wifqa. Inti, brother, lejla għaw oħrajn, għaw oħrajn, għaw oħrajn. Għaw oħrajn. Imma laqas jgħu kont l-unika wieħed. Diku kont l-unika wieħed. Ġesu għal-waħda kien jiġi wkoll. Inti prezzjuż għal-mulej, Alla għandu pjana l-ħajtek u m'intix hawnhekk b'kombinazzjoni. Amen ġbin. Ħajtlob magħkom għall-ewwel ħajtlob naqa' fuq YouTube ma' YouTube in-nisa, YouTube u televiżjoni, ma' kollha li taraw u smajtu. Ħantikom opportunità biex tagħtu ħajtkom il-Ġesu għax minn hemm jibda kollox. U l-awtur tal-ħajja. U l-awtur tat-tama. Ejdi talba warajja, kulħadd jgħidha minn qalbek ħalqu għajnejkom, baxxu raskom u tkellem mal-mulej issa stess fejn inti. Kulħadd jitkellem mal-mulej issa stess. Ejd dit-talba warajja. Ejd it-talba warajja issa stess. Kam prej. Ejd it-talba. Missir qaddis. Għala għajnejk ħalli timmedita dal-klim. Missir qaddis. Niġi għandek issa stess. Jinsmajt il-kelma tiegħek. Aħfilli mulej
ذنوبيتي jina dnibt kontrik u nitolbok aħsilni mulej mid-dnub tijaj aħsilni bid-dem prezzjuż tijak u għajja f'qalbi issa stess kun inti s-sit tijaj kun inti s-salvatur tijaj nindem minn dnubieti nitolbok aħfirli mulej fejn jina i-premeditajt li namel affarijiet li ma joġbukx. Jo għamilt affarijiet li ma joġbukx. U aħfirli mulej fejn jien ikkonsidrajt suicidju. Imma nirringrazzjak li inti ħlistni u ma ħallejtnix nasal għal din il-ħaġa. Ġesu, ibn l-ħaj, ejja f'qalbi, poġġi fuq tron ta' ħajti, salvani, imlini bil-prezenza tijak issa stess. Mulej jina nirċivi l-maħfra tijak u naħfeli li nifsi. Billum il-qoddim, irrit insir nafek aktar. Irrit naqdik, irrit nimxi miegħek, irrit ikun tassew disċiplu ta' Ġesu Kristu. Ejni mulej u bil-grazzja tijak salvani. Inti li benta l-ħaj li mittalija fuq is-salib u li pal-mezz tal-mewt u l-qawmin tijak inti salvajtni. Nirringrazzjak minn qalbi u bil-kuraġġ li tolbok imlini ħalli ngħix ħajti kollha għalik mulej fissem Ġesu Kristu. Amen. Għatu ċabxipa kbira lil mulej aħna. Halleluja. Jekk inti qed it-talba l-lejla, kemm minnkom qedtu dit-talba l-ewwel darba f'ħajtkom għandin idejkom. Qed it-talba l-ewwel darba f'ħajtek, qedta? Kemm minnkom qedtu għad it-talba? Wan min iktar. Min iktar. Jekk inti qed it-talba daw kollha li intom illum qedtu dik it-talba u inti li qed it-talba, inti llum salvat. Maħfur minn nubietek. Għandek il-ħajja ta' dejjem. Illum għandek bidu ġdid. Ibda qra l-Bibja, tkellem mal-mulej fit-talb u kompli jaxxierek. Il-ħajja kristjana tkun insisti minn daw l-affarijiet, tliet affarijiet. Taqra l-Bibja Alla jkellmek, titkellem inti fit-talb Malla u tixxierek fuq tlieta toqgħod il-borma. B'daw it-tlieta inti tkompli tikber fil-mulej. Halleluja. Il-bija inkom ta' YouTube u Facebook ħanitlob magħkom għal dawk kollha. Dawk kollha intom hawn preżenti, ħanitlob għalikom dawk kollha li intom ikkonsidrajtu jew kellkom tentazzjonijiet jew ħsibiet fuq suwiċidju. Mulej qaddis, ollu jdejkom lil mulej, mulej qaddis. Daw kollha li semaw il-lejla dan il-messaġġ. Messejtilhom qalbhom, semaw il-kelma tiegħek u llum inta tagħtihom il-kuraġġ u tagħtihom it-tama mulej. L-suwiċidju mhuwiex ir-risposta. Nitolbok Abba Missier li fissem Ġesu Kristu inkisser kull spiritu ta' mewt, kull spiritu ta' guilt, kull spiritu ta' shame, mistħija u toqol, kull spiritu li qed jipprova jaqridilhom ħajjithom, kull spiritu ta' suwiċidju inkissru minn fuqek issa stess. Fissem Ġesu ta' Nazaret. Nikmanda kull saħta ta' suwiċidju. Kull forma ta' oppressjoni, depressjoni inkissira minn fuqek issa stess. Fl-isem glorjus ta' Ġesu Kristu. Kun ħiles. Kun ħiles. Il-paċi tal-mulej timlilek qalbek u moħħok u ħsibietek. Kun ħiles u għejx għal-mulej. Millum il-qoddim nisidukom biex kunu maħna ġewwa River of Love kull nar ta' 4 u nar ta' 6 ta' flaxija. Il-ħadd fil-ħodu fl-10. Ġimgħa d-dieħla għandna konferenza tal-Ispiritu Santu. Ejjew ħatimtlew bil-kelma, bil-preżenza talla u ħatimbnew spiritualment. Il-God bless you, YouTube u Facebook, God bless you, narawkom. Ciao, ciao. Hallelujah!